flimkien silta mil-ktib il-klab Malti tal-avventuri ta' Ruth Frendo. Robert kien iħobb jgħin, kont issibu dejjem jgħin il-ġenituri tiegħu fil-ħanut tal-ħwejjeġ tagħhom. Kien jieħu ħsieb ukoll lil-ħuh Kyle li kien iżgħar minnu u li kien bid-Down syndrome. Robert tgħix kemm kien iħobbu lil Kyle, kienu jqattgħu siegħa sħaħ jilagħbu flimkien, mhux biss id-dar immanka il-ħanut. Il-ħanut tagħhom kien pjuttost kbir. Magħhom kellhom jaħdmu wkoll lil Defni u lil Francesco. Robert u Kyle daqqa kienu jgħinu billi jitwu l-ħwejjeġ u drabi oħra kienu jaqdu lil min imur jixtri minn għandhom. Il-ġenituri ta' tfal kienu jgħalmuhom ikunu edukati u biex dejjem jgħidu l-verità kollha, tkun xi tkun l-okkażjoni. Robert kien gburi bil-familja tiegħu, imma kien hemm ħaġa waħda li kienet iddejqu ħafna. Kyle kellu ħabta jiffissa fuq xi affarijiet. Pereżempju, fil-ħanut kien hemm siġġu li kien ikun irid joqgħod dejjem fuqu hu. Jekk xi ħadd ifettillu ipoġġi minn floku, tgħix kemm kien jirrabja. Kyle kien jinsisti wkoll mal-klijenti li meta jippruvaw xi flok jitwuh u jpoġġuh lura fuq l-iskaffa li kienu ġabuh minna. Tant kien moħħu f'din il-ħaġa li mhux l-ewwel darba li kien joqgħod jipponta lejn il-flok u jgerger mal-klijent jekk dam ma jkunx poġġieh fuq l-iskaffa tajba. Jum fost l-oħrajn, Kyle qabad jeqret u jipponta lejn mara anzjana li ma kienx poġġiet il-flok fuq l-iskaffa b'mod pulit. Il-mara mill-ewwel qabdet u rranġat il-flok, anzi, tgħid kemm iggustatu lil Kyle li kien daqshekk attent, imma Robert rid l-art tibilgħu. Robert mar jiġri jgħid il-missierhom u qallu li ma kienx sew li ħuh kien qed idejjaq lill-klijenti. Minn dakinhar, missierhom ma ħallihx imur iktar ħdejn il-klijenti. Minn flok, it-tifel kellu joqgħod bil-qiegħda wara l-iskrivanija li kienet tinsab fejn il-bib ta' barra. Is-sara ma toqgħodx tilab bil-buttuna l-ħamra ta' fuq il-mejda. Wissih missieru, le pa, se noqgħod attent, wieħdu Kyle. Fil-ħanut, biex ħadd ma jisraq xejn, kull biċċa ħwejjeġ għall-beħ kellha tikketta speċjali imwaħla magħha. Missier it-tfal kien jaqlaħħa meta l-klijent ikun se jħallas. Jekk xi ħadd jipprova joħroġ mill-ħanut bit-tikketta mwaħla, kienet iddoq il-qampina tal-alarm u tixel il-buttuna il-ħamra. F'daqqa waħda xelet il-buttuna u bdiet iddoq il-qampina. Missier it-tfal inħassat u l-aħwa bdew iħarsu lejn xulxin. Tant kien hemm storbju li t-tfal kellhom jgħattu widnejhom. Xi ħadd kien ħareġ mill-ħanut b'xi ħwejjeġ li ma kienx ħallas għalihom. F'kemm ilna ngħidu, Defni u Francesco ħarġu jiġru wara l-ħallil. Il-missier ukoll telaq warajhom. Sa dan it-tant, is-subien kienu fuq ix-xwieg biex jaraw jekk humiex se jaqbduh. Ftit minuti wara ġew lura mat-tfajla. Missierhom kellu f'idejh il-flok l-aħdar li kienet għadha kemm serqet. Ma ridx nisraq il-flok, għaltilhom it-tfajla. Jiġifieri inti qed tgħid li dan il-flok weħel miegħek u bqajt ħieġa bih? Saqsija l-missier li ma kienx qed jemmen kelma milli kienet qed tgħidlu. Kont aljenata u lbist il-flok fuq dak tiegħi, insistiet it-tfajla. Żgur li ma kienx taf x'qed tagħmel għax rajta quddiem il-mera tħares lejn il-flok. Imbagħad rajta ħirġa' bih, waqfitha Defni. Anka jien indunajt x'kien ġara, kont ma ġemp il-bib u għaraft il-flok li kienet liebsa. Il-flok mill-ewwel għaraftu għax hu eżatt bħal dak li għandna fil-vetrina. Rajta ħieġa mingħajr ma ħalsitu u qbadtu ħriġ niġri warajha, żied Francesco. Fid-daqgħa u l-ħin, Kyle beda jipponta lejn il-flok u jgerger kemm jiflaħ. Mhux veru Francesco qed jgħid il-verità, mhux veru Francesco qed jgħid il-verità, Kyle beda jirrepeti. Għal darb'oħra, ħuh Robert rid l-art tibilgħu. Bil-mod il-mod, Kyle sar aktar kalm. Mela ħalli nispjega kif indunajt bil-gidba.
Francesco għalilna li mill-ewwel ara fil-flok li l-ħallijela serqet għax hu eżatt bħal dak li għandna fil-vetrina. Imma hi kienet libsa l-flok ta' wara quddiem. Jiġifieri ma setax għarfu, spjega Kyle. Allura Francesco qed jikdeb qabeż fuq. Francesco sar aħmar nar bil-mistħija. Kont qed nipprova l-flok u biżball il-bistu ta' wara quddiem. X'inħarist fil-mera tant kien jidher differenti li ħsibt li ħadd ma kien se jarfu, għalhekk bgħatt u ħriġt il barra bih, ammetti titfajla. X'ħin smajt lil Defni tgħid li rata qabel daqqet l-alarm, ma ħadx gost li jien dunat li se tisraqna u jien le, għalhekk gdibt, skużawni, qalilhom Francesco. Qed ninduna kemm kelli żball noqgħod nistħi minħabba l-imġieba tiegħek. Jiddispjaċini li kont niddejjeq narak tiġbed l-attenzjoni fuq id-dettalji għal Robert hekk kif għandna lil ħuh Kyle miegħu. Grazzi talli kontu magħna naqraw flimkien.